x'għandhom komuni, tazza birra kiesħa u kikra tesħuna. L-ilma, tajt, kont taf li l-ilma li qed nixorbu llum u l-istess ilma li xorbu d-dinożawri. Mela, huwa inkredibbli kif il-pjaneta tagħna jirnexxielha b'mod għal kollox naturali triċikla u tqassam l-ilma. Iżda minkejja dan jibqa' dejjem l-istess ilma. Dan hu ċ-ċiklu tal-ilma li ilu għaddej għal dawn l-aħħar 4.5 biljun sena. Inkredibbli hux. Isħana u r-riħ javaporaw l-ilma u jtellaħ fl-atmosfera. Fil-fatt, riżultat ta' dan medja ta' 1.2 metru ta' ilma kull sena jevapora u jiġi sostitwit minn influss ta' ilma ta' xita u xmajjar. Il-livelli tal-oċeani jvarjaw b'madwar 120 cm kull sena. L-umdità fl-atmosfera tirregola temperatura fl-art. Xi kultant, anki s-silġ jevapora, dan ma jfissirx li biċċiet tas-silġ jibdew jisparaw lejn is-sema, iżda li s-silġ isir fwar b'mod dirett mingħajr ma jsir ilma. La darba dan l-ilma kollu jkun fl-atmosfera, jibda jivvjaġġa madwar id-dinja għal sħab. Bidlit fit-temperatura u fil-pressjoni tal-arja jibdlu sħab fil-ma tax-xita u borra. Tissejjaħ kondensazzjoni meta l-fwar isir ilma. Fid-dinja x'inħaw jaraw ħafna xita, anki jarar fil-waqt li oħrajn lanqas qatra u l-mod naturali kif id-dinja żżomm ekosistema bilanċjata u b'saħħitha. Sħana u nixfa f'parti tad-dinja ifisser aktar irma b'band oħra. L-ilma li jaqalura lejn l-art bħala xita jew borra jerġa' jsib triqtu lura fil-baħar permezz ta' xmajjar, lagi u nixxijat jew jidħol fil-blat u jinġema f'riservi taħt l-art. Dawn ir-riservi tal-ilma ħelu huma importanti ħafna. Nirreferu għal dan l-ilma bħala l-ilma tal-pjan jew sempliċiment l-ilma ta' taħt l-art. U ilma ippurifikat mod naturali u riżorsa prezzjuża ħafna. U għalhekk li għandna nipproteġu dan l-ilma billi niżguraw li dawn is-sorsi tal-ilma ħelu ma jkunux ikkontaminati jew abbużati b'estrazzjoni mhux ikkontrollata. Hemm modi oħra kif nistgħu nipproduċu l-ilma ħelu li għandna bżonn, bħal pereżempju l-impjanti ta' desalinizzazzjoni u sistemi ta' purifikazzjoni tal-ilma bħal proġett New Water li jforni l-settur agrikolu bil-ilma neċessarju għat-tkabbir tal-ħaxix u l-frott. Permezz ta' dawn is-sistemi u proġetti maħluqa mill-bniedem qed nagħtu nifs lir-riżorsi tal-ilma naturali tagħna sabiex in-natura tkun tista' tagħmel xogħla mingħajr ma nagħmluha b'saten fir-roti. Meta nitgħallmu dwar l-ilma minn fejn jiġi, kif jintuża u fejn imur, nifhmu aktar u aħjar kif kull bidla żgħira li kull wieħed waħda minna nagħmlu meta meħuda flimkien jagħmlu differenza kbira għalina l-koll. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.